Iż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u 30 sena għandhom iċ-ċans li għal sena oħra joħorġu it-talent tagħhom fl-industrija tal-films billi jissottomettu film li jkunu ħadmu fuqhom. L-applikazzjonijiet tal-Malta Youth Film Festival fetħu sabiex wieħed ikun jista' jissottometti film qasir għat-8 edizzjoni ta' dan il-festival u wieħed għandu ċans sal-25 ta' April biex jagħmel dan. Dawk interessati li jipparteċipaw għandhom jipproduċu film qasir mhux itwal minn 10 minuti għan ġeneri kollha tal-films inkluż animazzjoni, drama, thriller, video mużikali, dokumentarji u oħrajn. Ir-rebbieħa tal-unur għall-aħjar stampa jingħataw premju fi flus ta' 600 euro. Hemm 7 premijiet li se jingħataw lill-produtturi tal-film żgħażagħ bħala parti minn dan il-festival li huma għall-aqwa kitba, l-aħjar direzzjoni, l-aktar kunċett oriġinali, l-aqwa attur, l-aqwa ċinematografija, premju għall-għażla pubblika u l-aħjar stampa.